Għal xahar ieħor pajjiżna reġistra żieda ta' kważi 6% fin-numru ta' turisti li waslu f'Malta. Dan kif matul ix-xahar ta' Novembru tas-sena li għaddiet żaru lil pajjiżna mal-177,000 turist. Min ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ li b'kollox ġew għall-Btala f'Malta aktar minn 145,000 turist u aktar minn 20,000 oħra ġew għal raġunijiet ta' negozju. Il-turisti minn stati membri tal-Unjoni Ewropea li żaru lil pajjiżna żdiedu b'aktar minn 6% għal kważi 150,000 meta mqabbel max-xahar ta' Novembru tas-sena 2017. Il-biċċa l-kbira tat-turisti li żaru lil Malta kellhom bejn il-25 u l-44 sena, hekk kif dawn jammontaw għal aktar minn 40% tat-turisti li ġew f'pajjiżna f'Novembru li għadda. Il-numru totali tal-jieli li qattaw f'pajjiżna turisti f'dan ix-xahar żdied bi 8% meta mqabbel mal-istess perjodu u qabeż il-1,100,000 lejl. In-nefqa totali tat-turisti kienet ta' kważi 124 miljun euro li tfisser żieda ta' 2.6% max-xahar ta' Novembru tal-2017. L-istatistika tal-NSO turi wkoll kif il-vjaġġi turistiċi lejn Malta għall-ewwel 11-il xahar tas-sena laħqu kważi 2,500,000 vjaġġ illi jfissru żieda ta' 14.5% fuq l-istess perjodu tal-2017. Il-total tal-jieli li qattaw it-turisti f'Malta fl-istess perjodu żdied bi 12.6% u laħaq kważi 17.7 miljun lejl. Fl-ewwel 11-il xahar tal-2018, it-turisti ħallew f'Malta aktar minn 2 biljun euro illi tfisser żieda ta' aktar minn 8% meta mqabbel man-nefqa li saret tal-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.